Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Avon Cosmetics, Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Inselmilkom eżis telespettaturi nilqawkom għal dan l-ewwel programm mis-sensiela Int min int. Programm li qiegħed jiġi imtella lilkom grazzi għall-istudenti tal-Media tal-Emcast ġewwa l-Mosta. Din is-sena l-programm tagħna ħajħu xejra differenti għaliex se jibda jkollna ħafna personalitajiet fil-programm tagħna fejn magħhom ħanibdew nagħmlu sfidi differenti. U tajb li ngħidilkom li dawn l-isfidi mhuma xejn faċli. Tajb ukoll li ngħidilkom li l-paġna tagħna ta' Facebook għadha miftuħa għalhekk intom tistgħu tiktbu Mediacast MT fejn hemmhekk tkunu tistgħu taraw diversi ritratti minn wara l-kwinti kif ukoll tistgħu tkunu il-protagonisti fid-diskussjoni tagħna billi tkomplu mad-diskussjonijiet ta' kull ġimgħa. Ovvjament illum l-introduzzjoni hija daqsxejn twila minħabba li huwa l-ewwel programm u bħalma tafu aħna żgħażagħ inħobbu nħallu kollox fil-qosor. Però qegħdin ninfluwenzaw lil adults ukoll taf dawn l-affarijiet bħal pereżempju tal-istessu naħseb tiftakruha sew dak l-istessu popolari ħafna li ħadu ġewwa l-Oscars u żvera. Stessu li kien popolari mad-dinja kollha. Però intom ġieli ħadtu xi ritratt bħal dan ma' xi ħadd li ma tafuhx, ħammorru ħanaraw dan il-feature flimkien imbagħad wara nerġgħu niġu lura hawnhekk fl-istudio sabiex niltaqgħu ma' dawn il-personalitajiet. Fiċ-ċentru sal-lum ħanaw lil Nawal Aġuż, Valentina Rossi, kif ukoll il-Lema Hiki. Iżda x'għad tkun il-challenge? F'10 minuti rridu tinselfi ma' persuna Qasira, twila, libes jew libsa nuċċali tax-xemx, turista Ingliża, b'xar abjad, raġel mill-mustaċċi, Ċiniża jew Ċiniż, animator, mara għandha 35 sena, raġel anzjan, mara bin-nokli, raġel qed jieħu kafè u l-oġġetti huma basket tan-nisa iswed, nuċċali tax-xemx, xalla, pram, ingravata u kappell. Ġifieri nagħmluhom ma' taw. Nassumi naħseb. One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you one day. Maybe next week. I'm gonna meet ya. I'll meet ya. I will drive past your house. X'taħseb dwar il-kelma stess, toħġbok jew le bil-Malti? Onestament, ewwel darba li smajta jiena l-ġdid tal-aħħar ġimagħtej ma nistax nisma' jiena. Ma tagħmel sens stessu. Mhux noħodlu another. Show you what you wanna see and take you where you wanna be.
working in IT, never questions why. He has always been an extra careful guy, sensitive and shy. Risk assessments, his investment in a life of no surprise, till she walked into his life. She, spontaneous indeed, uncertainties a creed. She has always been neither black or white, just a curious delight. She threw affection, his direction, collection of her smiles, and to his surprise, ooh, she's like tomorrow, so distant. Disaster l-ewwel. Jiena l-istess, ħadd Għax jibdew jistħu. ħadd ieħor Martin, tmur dejjem bil-kamera li ħarbu Mux kollha zamma. x'nagħmlu? Iftaħ naraw. Hey! Ħaqek hija, l-unika waħda li qalbi vera. Jiena fl-askur mhux jirebsita. Proset. Minna mill-aħjar. Lura fl-istudio tajjeb li ngħidu li tim tal-produzzjoni ma' Tom sfida faċli għal il-protagonisti tagħna. Ħanilqahom miegħi fl-istudio hawnhekk għandna lil Emma, għandna wkoll lil Noella u lil Valentina. Grazzi ħafna tal ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Bħal kwalunkwe ħaġa fil-ħajja hemm it-tajjeb u hemm il-ħażin fihom dawn l-affarijiet. Intom x'taħsbu dwar din il-ħaġa tas-selfies? Skont kif ħatieħdu l-istessu, jew ħatieħdu b'mod biex forsi tkun qiegħda tieħu pjaċir mal-ħbieb u tieħu ritratt hekk għall-gost jew inkella tieħu ritratt naqa' vulgari, forsi stejn tlaqat naqra differenti man nies. Pereżempju jiena ġieli nkun qiegħda waqt photoshoot jew nkun qiegħda barra nħu ritratt biex isni taf inti bħala sneak peek u anke naħseb inti. Jiena normalment anke waqt ix-xogħol, eżempju, nkun xi titx, meta nkun mal-koppja dejjem nieħu xi stessu ntellaw tipo bħala promozzjoni għalija. Ġifieri tista' tużah għal tnejn affarijiet. Intom personali, x'inhu l-aħjar għalikom? X'taraw illi intom iktar konfidenti magħha tuħdu stessu jew nkella photoshoot? Jiena stessu. Jiena tnej jogħġbuni. Min hekk inkun qiegħda waqt photoshoot anħu stessu, inkella noħroġ għannu ħafna stessu, ġifieri it-tnejn jieħdu. Noella tajt stessu, il-problema qiegħda xi l-fotograferi sew, allura din tmur kontra x-xogħol tagħha. Ħafna nisti, ġifieri meta nieħu stessu għandi opportunità li nitbellaħ naqra waqt li nieħu l-ritratt. Ġifieri jekk għandi xi fotografer tieħod li ritratti ma nistax noqgħod serja, ġifieri. Emma, inti x'ti preferi bej stessu u photoshoot? Nipreferi ritratt relax, mhux photoshoot u mhux stessu, just tipo mal-ħbieb jew xi ħaġa hekk għax photoshoot ħafna jisu pressure u hekk u stessu jien ma tantx teknoloġika, allura m'għandix smartphone u dal-affarijiet, so just nieħdu jekk eżempju nkun imsifra waħdi jew xi ħaġa hekk u rrid nieħu ritratt tiegħi bil-kamera ma xi xena jew xi ħaġa u ma jkunx hemm min joħoduli, fimt? Bħalma qalet Valentina fil-bidu ta' din id-diskussjoni, daw l-affarijiet jistgħu jkunu għal mod pożittiv, bħal pereżempju għarfien għal xi inizjattiva importanti ħafna bħal ngħidu aħna breast cancer awareness pereżempju. Intom taqblu magħha daw l-affarijiet, taqblu magħhom? Ħafna. Ifhem, tant saret popolari din ħaġa li kulħadd jieħu stessu li tista' tużaħħa l-affarijiet tajbin, mhux sempliċement biex tieħu ġest ritratt tiegħek. Kien hemm infatt, dal-aħħar kien hemm fuq l-internet jekk tieħu stessu bla ma trid il-website ma nafx kif kienet eżatt, però jagħtu l-flus għall-istess donazzjoni, ammont donazzjoni. Eżatt. Infatti jiena kont għamilta biex ikun hemm il-breast cancer awareness. Dik tajba mbagħad meta tkun użata xi ħaġa tajba dejjem aħjar mbagħad. Lin-nies ishom jingħaqdu wkoll. Mhux kulħadd jużaha l-mod tajjeb, jiġifieri għax vera jkunu qed jieħdu l-istess imma mhux kulħadd jagħmluha bħala tipo awareness. Eżatt, tal-kollox hemm naħseb hemm ħaġa pożittiva u negattiva għaliha. Issa fuq nota daqsxejn umoristika u aktar nota personali, intom bej wieħed u ieħor kemm toħdu selfies fil-ġurnata? Skontu, jekk noħroġ dejjem ikolli xi 80. Dejjem. Għax imbagħad inti dejjem tħassar tal-imġejt iktar tajba fih. U le, ma vera.
L-aħħar tal-ġurnata jekk toqgħod iddurhom u tara. Waħda. Eżatt, toqgħod tpoġġilhom il-filter biex tara l-imġej tajba u hekk, tiddelitja ġifieri. Jien ma nafx imma. Dejjem ma nħux. Għax ġest tipo nieħu ritratt jien jew bil-kamera jew xi ħaġa hekk, għax ma tantx inħobb ħafna li jisek tirrevolvi ħajtek naqra mal-phone, allora nipprova ma nużax ħafna. Noel, inti li inti fotografu sewwa, ma tibżax li daw l-affarijiet għat jieħdu x-xogħol tiegħek aktar fil-qija għadu naf minn 10 snin oħra pereżempju, kulħadd jibda juża daw l-smartphones. Ifhimni, ix-xogħol inbidel ħafna, ħanajdlek ġifieri. Diġà tara minn issa. Iva, mindu tipo nfetaħ l-internet u għaw l-smartphones, ix-xogħol inbidel ħafna. Però nemmen li trid tkun artistiku, ġifieri jekk inti photographer jew whatever tkun tajjeb jew tajba, ix-xogħol tiegħek mhux se jitnaqqas, però inbidel ħafna. Mela, ovvjament il-ħin sfortunatament skada għad-diskussjoni tagħna. Jiena minn hawnhekk lilkom it-telespettaturi ħanibatkom għal mument ta' pubbliċità. Ovvjament qed nitkellmu dwar is-selfie. Nistgħu noħdu daqsxejn selfie flimkien aħna. Daw kollha li jixtiequ jarawh tistgħu titlu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu Media Custom Tea. Tlaqna? Kemm il-wet ħanieħdu. Itlu fin-nofs? All right. Int kont taf li fl-2008 ser ikonna l-V18, il-Belt Kapitali tagħna ser tkun il-Belt Kulturali Ewropea, fejn din hija inizjattiva tajba ħafna għal storja u anke għal drawiet tagħna l-Maltin sabiex inkunu nistgħu nferxuhom mal-pajjiżi kollha tal-Ewropa. Fil-programm Intminint ta' kull ġimgħa se nibdew nurukom features differenti dwar il-Belt Valletta tagħna, fejn ukoll se tkun minn mod aktar artistiku. Ħammorru billi naraw dan il-feature flimkien. Wara l-iżvilupp tal-Belt Valletta u l-identità tal-poplu Malti Wawċi nistgħu nikkonfermaw kemm aħna l-Maltin għandna qalb kbira u żveru. Illum il-ġurnata wkoll kulħadd huwa konxju dwar il-problemi li jistgħu jikkawżaw f'saħħitna matul iż-żminijiet. Għalhekk propju fil-feature li jmiss se niltaqgħu anzi ma' żewġ persuni li huma influenti ħafna f'pajjiżna huma wkoll ġenituri. Qed nirreferi għal mara tal-Prim Ministru, is-Sinjura Michelle Muscat flimkien mas-Sinjura Kate Gonzi, fejn b'qalb kbira huma qegħdin jappoġġjaw l-Association for Breast Cancer Foundation illi bażikament dawn qegħdin jibatulkom anzi inviti ġewwa djar tagħkom. Se niltaqgħu wkoll ma' survivor Esther Sant li hija waħda mill-chairpersons ta' din l-assoċjazzjoni. Għalhekk araw dan il-feature wara r-riklami.
What type of dreams are these? I'm as high as eagles. I'm taller than the trees and I can't turn back. I tell my heart to relax. Late at night, in the dark, I close my eyes, and suddenly everything is gone. I've been lifted, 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 reached up on a line. I've been lifted, lifted, lifted. Devil can't catch me tonight. I'm not afraid, and I'm not alone. Even if I'm Esther Sound, rappresenta l-Action for Breast Cancer Foundation, għadni kemm ħadd post Helen Muscat, il-chairperson tagħna li mietet sfortunatament f'Ottubru li għadda 2013. Helen ħallet patrimonju kbir permezz tax-xogħol li imbeda fi żmienha. Ix-xogħol ħajibqa' sejjer għad-unur tagħha u għad-unur tan-nisa kollha Maltin u Għawċin għaliex mix-xogħol tagħna jibbenifika kulħadd u aħna dakolejn lan tagħna li permezz tal-xogħol volontarju tagħna minn survivors stess aħna nwasslu l-leħen ta' dawk li m'għandhomx leħen għaliex il-leħen tal-pazjent huwa importanti ħafna. L-Action for Breast Cancer taħdem ħafna. Aħna rajna n-nies il-fundaturi tagħhom li għexu għal din il-kawża u ma ta' aspirazzjoni għalina. Ma nistax ma nsemmix il-Helen Muscat li jiena rajta ftit ġimgħat biss qabel ma ħallitna u il-forza tagħha f'dak il-ġurnata meta kellna l-aħħar mixja li għamilna bħala Action for Breast Cancer kienet ġiet fl-aħħar tagħha. Matul is-snin kien hemm żvilupp ta' kif kienet tiġġildilha din il-kawża u dejjem kienet preżenti u anke fl-aħħar mixja wkoll kienet preżenti fl-aħħar ħinijiet tagħha u hemmhekk turik kemm bniedem meta jemmen f'oġġett kemm tkun qed iwassal dak il-messaġġ. Wieħed mill-għan primarju tal-Fondazzjoni Action for Breast Cancer huwa li jqajmu għarfien rigward il-mart tal-kanser. Dan il-mart tal-kanser huwa realtà fil-fatt jolqot il-mara minn kull 8 li huwa numru pjuttost baxx meta nara. Jolqot anke xi lill-irġiel, alla volja numru huwa ħafna iżgħar. Allura huma jridu speċjalment iħajru n-nies jitalmu iktar jedukaw ruħhom fuq il-marda kif ukoll kif jipprevenu kemm jista' jkun li jkollhom dan il-mart anke biex jieħdu l-kura meħtieġa jagħmlu t-testijiet li jistgħu daw jilħquhom fl-istat bikri tal-marda u hekk jevitaw operazzjonijiet iktar kbar u anke jevitaw imwiet ukoll. Hemm persentaġġ ta' nisa li mhumiex jaċċettaw il-invit ta' National Breast Screening u il-persentaġġ għalina jista' jkun żgħir għaliex xorta jkun inkwetanti għax aħna fuq il-mara hija importanti. Allura aħna parti minn grupp li qed ifittex qed jirriċerka il-barriers għalfejn dawn in-nisa mhux qed jaċċettaw, allura ħansibu pathway sabiex nkunu nistgħu nilħqu dawn in-nisa. Aħna fil-ċirkostanzi ta' Malta m'għawdex mhux vijabbli li jkollna xi trakk li jmur minn post tal-ieħor u jmur fil-villaġġ ta' dawn in-nies li mhumiex jaċċettaw, imma qed insibu mod ieħor sabiex inkunu nistgħu nilħqu lil dawn in-nisa, sabiex inkunu nistgħu nagħmlu kuntatt magħhom u nitkellmu magħhom u nkunu nafu l-biżgħat tagħhom u l-barriers li qegħdin itelfhom milli jiġu l-qudiem u jkunu screened. ċertu nies għax jibżgħu jmorru, jibżgħu għax jgħidu pereżempju darba minnhom kont hemmhekk jiena u nara mara waħedha hekk la ġemba kwita tilu rajt inti qed tistenna għax li dan batu għalija t-tieni darba. Issa meta jibatu għalik it-tieni darba mhux bil-forsi kollok il-marda biex ikunu iktar preċiżi fis-suġġett. Għax li l-inkwiet tiegħi għandi t-tifel darba trid tiżżewweġ. Dan l-affarijiet kultant iżommuna allura milli mmorru għat-testijiet ma nħalluhomx. Jew għax tkun nanna tieħosib it-tfal u mhom taħdem. Alla nibqgħu nittratenu, imma la darba jġina ċans għanna noħdu, għanna morru, naraw, nieħdu ħsieb saħħitna.
Aħna nsibu diversi support fil-foundation tagħna, mod speċjali personalitajiet nisa illi dejjem ikunu hemm sabiex jattendu tal-attivitajiet tagħna, sabiex ituna support meta aħna anke nikdbu u nagħmlu l-lobby tagħna. Nista' ngħid mod speċjali Mrs. Michelle Muscat, Sinjura Kate Gonzi, diversi kantanti prominenti Maltin u personalitajiet oħra, nisa u rġiel. Sfortunatament għandna wkoll percentaġġ żgħir imma huwa sinifikanti wkoll ta' irġiel li jkollhom breast cancer. Jiġifieri ġieli jkollna 3 f'sena. Allura kulħadd huwa importanti, il-familja kollha hija importanti, allura aħna rridu nsemmaw leħenna għal kulħadd. Nirringrazzja minn qalbi lil Mrs. Michelle Muscat u Mrs. Kate Gonzi, il-personalitajiet l-oħra li dejjem taw semu sabiex il-leħen tagħna jasal fejn għandu jasal għand il-policy makers. Kull mara fil-familja hija importanti u prezzjuża kemm jekk hija kemm jekk hija prezzjuża l-ulieda, prezzjuża għal-żewġa, allura l-mara għandha tagħmel kuraġġ, tagħmel dak l-almu, twieġeb għal dan l-invit, tagħmel it-testijiet li hemm bżonn biex kemm jista' jkun tilħaq il-marda fil-bidu tagħha, allura iċ-ċans li tfuq huwa ikbar. Għandna ħafna nisa li jagħmlu li għaddew minn di trauma tal-kanser u bħalissa ngħidulhom survivors aħna għadhom għaddejjin, jitħaftu għadhom mal-familji tagħhom, għadhom jgħinu permezz ta' qdiet lin-nies li għandhom bżonn. Ġifieri nagħmlu kuraġġ, il-kuraġġ huwa nofs il-fejqan, nagħmlu l-eżerċizzji ngħixu ħajja stil ta' ħajja f'saħħtu hekk u nibqgħu ngħixu mal-familji tagħna wara kollox ġa kif isser wara kollox it-test li nagħmlu. Naf kemm diffiċli biex wieħed jiċċekkja lilu nnifsu l-ewwel waħda jiena nibża ħafna u naħseb li għalhekk ukoll għandna nibdew kampanja biex l-tfal tagħna l-bniet speċjalment ngħinuhom u nuruhom li għandhom jiċċekkjaw lilhom infushom minn età żgħira ħalli meta jikbru jaħossu xi ħaġa naturali. U hawnhekk imbagħad nagħmel messaġġ lil dawk in-nisa kbar kollha li jirċevu biex imorru jagħmlu National Breast Screening Program. Ħafna minnhom ma jmorrux. Hemmhekk qed nagħmlu żball kbir. Dan il-programm għalhekk qiegħed hemm biex kemm jista' jkun kulħadd ikollu ċ-ċans li jagħmlu u ħafna drabi ħafna nies jaqtaw qalbhom minn għax jibża, minn għax ma jsibx ħin. Vera kulħadd biżi, vera kulħadd maġġel, imma jiena minn hawnhekk nagħmilkom appell morru aċċettaw dak l-invit għax dak l-invit jista' jsalvalkom ħajjitkom. Grazzi kbira tmur għal mara tal-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat u anke għal Sinjura Kate Gonzi tal-li għamlu dan l-arfin dwar dan l-inviti li jekk intom it-telespettaturi tirċevuh ġewwa djar tagħkom importanti ħafna li taċċettawh. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li fli nagħmel l-appuntament tiegħi għal magħkom għal pallum ġimgħa fl-istess ħin fejn se niltaqgħu mal-personalità Polina Ġuż fejn ħad titkellem dwar arfin ieħor importanti. Grazzi ħafna narakom il-ġimgħa d-dieħla tislijiet.